Ġie firmat ftehim storiku fil-Workers Memorial Building fil-Belt Valletta bil-General Workers Union u l-Gvern. Dan jirrappreżenta tmiem tal-proċess twil li beda fl-2017 u inkluda kawża legali u diskussjonijiet estensivi. Min snin ilu, il-Partit Nazzjonalista ta' Simon Busuttil kien fetaħ kawża kontra l-General Workers Union bil-lajn li jiżgombrawha mill-kwartieri tagħha minn fejn tmexxi l-ħidma tagħha għal 20 ta' snin. Ftit ta' xhur ilu iżda il-qorti ddeċidiet favur il-General Workers Union li kellha dritt tkompli topera mill-binja. Wara s-sentenza, il-General Workers Union talbet li l-Gvern jemenda l-kontratt oriġinali tal-1957 biex jiġu aġġornati ċertu kondizzjonijiet u tiġi żgurata s-sostenibilità futura tal-Union. Bħala parti minn dan il-ftehim, il-General Workers Union qablet li tħallas lill-Istat kważi 2 miljun euro. Il-Parlament kien approva din ir-riżoluzzjoni bl-oppożizzjoni tibqa' kontra l-tielet darba. F'diskors tal-okkażjoni, il-Prim Ministru Robert Abela fisser dan il-ftehim importanti bħala wieħed li jkompli għad istabilità l-General Workers Union li fl-istorja tal-fuq minn aktar minn 80 sena ħadmet favur il-ħidma soċjali u l-mixja l-qudiem tal-ħaddiem Malti. Dr. Abela sostna kif il-prinċipji ewlenin jibqgħu dak ta' xogħol li għad tiġih u bidħul diċenti għal ħaddiema u l-Gvern se jibqa' jġib bidliet importanti u għalhekk pajjiżna issa se jkollu l-Malta Labour Migration Policy li tara fid-dinjità tal-ħaddiem. Tkellem ukoll il-Ministru għall-Artijiet u l-implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Zrinzozzo-Pardi fejn tenna li jemmen fit-tisħiħ tal-ħidma trade unionistika f'pajjiżna u dan kien possibbli grazzi għall-ħidma tal-Awtorità tal-Artijiet biex tinsab soluzzjoni ġusta u adegwata. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Josef Buġejja esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal din id-deċiżjoni storika li tpoġġi sisin sodi għal futur fil-Union u tkompli tippromovi d-dittijiet tal-ħaddiema kollha bi 3800 metru kwadru ta' spazju jibqa' dedikat tal-attivitajiet trade unionistiċi.